Il-Kunsill Lokali f'Taslima li ser ikun eletta sena waħda biss għandu jiżgura good governance u tlestija tal-proġetti biex il-Kunsill Lokali li jkun elett is-sena d-dieħla ikun jista' jaħdem. Sostna dan il-mexxej Laburista Joseph Muscat dalgħodu f'konferenza tal-aħbarijiet f'Taslima. Huwa qal li l-Kunsill Lokali ta' Taslima kien xempju ta' kif implodiet is-sistema GonZPN. Dan ma kienx każ fejn GonZPN kellu maġġoranza ta' siġġu wieħed, iżda kellu maġġoranza ta' 5 siġġijiet li tilifhom. Joseph Muscat qal li jekk kif GonZPN tilef il-maġġoranza f'din il-lokalità waqqaf l-appoġġ min-naħa tal-Gvern. Qal li l-Partit Laburista mexa b'responsabbiltà quddiem is-sitwazzjoni fejn il-maġġoranza tal-Kunsilliera Laburisti u Indipendenti setgħu neħħew lis-Sindku Nazzjonalista, iżda m'għamilx hekk u b'responsabbiltà ħalla li s-sistema tipprova tkompli taħdem. Il-Gvern min-naħa tiegħu kif spiċċatlu l-maġġoranza warrab għal kollox lir-residenti Slimiżi. Il-mexxej Laburista qal li l-Partit Laburista huwa konxju li f'Taslima jinsab minoranza u l-Gvern xogħol l-Kunsill għall-esiġenzi elettorali tiegħu. Il-Partit Laburista huwa konxju wkoll li l-Kunsill Lokali li ser ikun elett ser iservi biss għal sena waħda, xi ħaġa li Joseph Muscat sejjaħ bħala sitwazzjoni farseska. Missier ta' 3 tfal jitlef ħajtu f'inċident fuq il-post tax-xogħol fi Sky Park fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. L-inċident saħħa l-ħabta ta' nofsinhar neqes kwart. Il-missier ta' 3 tfal waqa' 4 sulari u ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Bħalissa għaddejja inkjesta fuq il-post. Il-Gvern naqqas in-nefqa tiegħu b'585,000 euro mill-aġenziji appoġġ u sapport. L-appoġġ isservi biex tgħin lil tfal u familji fil-bżonn, filwaqt li l-Aġenzija Sapport tgħin lil nies li jbagħtu minn xi diżabilità. L-appoġġ soffrit minn tnaqqis ta' 178,000 euro mill-baġit tagħha, filwaqt li 407,000 euro tnaqsu mill-baġit tal-Aġenzija Sapport. Il-Gvern iddeċieda li jnaqqas l-allokazzjoni għal dawn iż-żewġ aġenziji minkejja li tarif moti fil-Parlament jumejn ilu għal mistoqsija parlamentari tad-Deputat Laburista Carmelo Abela juri li dawn iż-żewġ aġenziji għandhom waiting list twal ta' nies jistennew biex jinqdew mis-servizzi tagħhom. Għall-Aġenzija Sapport hemm 272 persuna jistennew, filwaqt li għall-Aġenzija Appoġġ hemm 1361 persuna jistennew. Il-Union Maltija tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN f'konferenza tal-aħbarijiet elenkat il-problemi persistenti fl-Isptar Mater Dei minħabba nuqqas ta' pjanar li qed iwassal għal problemi ta' spazju. Il-President tal-MUMN Paul Paċ qal li dak li ġara fl-Isptar Mater Dei fl-4 snin kemm ilu miftuħ jista' jiġi deskritt bħala falliment politiku. Qalli skuża li l-Ministru jgħid li l-problema hija ta' dan iż-żmien għax hemm l-influenza Mart jew għax hija l-kesħa. Qalli fl-aħħar 3 snin u nofs minn kemm ilu Ministru tas-Saħħa Joe Cassar dan m'għamel l-ebda riforma fl-isptar. Huwa qal li mhux minnu kif qal il-Kap Eżekuttiv tal-Mater Dei li ma baqax pazjenti fil-kurituri għax sal-lum stess għad hemm il-problema. Dan mhux biss qed iwassal għal nuqqas ta' dinjità lill-pazjenti iżda stress kbir fuq l-infermiera. Id-Deputat Laburista Evarist Bartolo waqt il-ħin tal-aġġornament il-biera fil-Parlament appella mill-ġdid lill-Gvern biex intervjeni fis-saga tal-Lavallet Multi Manager Property Fund. Dan il-fond li kellu 52 miljun euro waqa' għal 14 miljun euro. Jgħid li l-Gvern ma jistax jibqa' gallerija f'din il-kwistjoni, mhux biss għaliex l-MFSA l-awtorità mhux tonora l-għanijiet li twaqfet għalih u tipproteġi l-investituri żgħar. Evarist Bartolo qal ukoll li fiċ-ċirkostanzi għandha wkoll tintervjeni t-taqsima kontra reati ekonomiċi tal-Pulizija. Evarist Bartolo fil-Parlament eżiġa wkoll il-BOV tirreaġixxi għal rapporti li kien hemm fil-mezzi tax-xandir li l-bank kienet jaqta' jew jeddet li ser jaqta' reklamar minn fuq gazzetti li kienu qed jirrapportaw din l-istorja. Żewġ ġurnalisti nqatlu fis-Sirja, din l-aħbar qajmet kundanna minn Franza u l-Istati Uniti. Il-President Franċiż Nicolas Sarkozy meta sema bl-aħbar li ġurnalista Amerikana tas Sunday Times Mary Colvin u l-fotografu Franċiż Remy Scholling mietu waqt attakk li sar mill-forzi tal-Gvern għal reġim ta' Bashar al-Assad irid jinżel mill-poter. L-Istati Uniti qalet li qtil ta' żewġ ġurnalisti huwa eżempju ieħor tal-attakki krudili li qed iwettaq ir-reġim ta' Bashar al-Assad, id-dittatur li għandu taħt idejh il-pajjiż. Tul il-jum tal-erba' 60 persuna oħra nqatlu fis-Sirja. It-truppi Sirjani ilhom jattakkaw bil-kanuni fil-belt ta' Homs tul dawn l-aħħar ġimgħat. Eluf mietu minn bdew l-irvellijiet fis-Sirja f'Marzu li għadda.